Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Alia qal in-nies li qed jeqlawlu l-għajiet kontrih huma alleati ta' Joseph Muscat u tal-Labour. D'Alia qal dan f'intervista fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Iżda fl-istess nifs qal li dawn l-istess nies jippretendu għalli huma l-paladini tal-ġustizzja. Dawn in-nies huma l-alleati ta' Joseph Muscat. Dawn in-nies huma l-alleati tal-Labour. Dawn in-nies illi jippretendu illi huma l-paladini tal-ġustizzja. D'Alia ma jgawdix l-appoġġ tal-grupp parlamentari u kif żvelat fil-gazzetti tal-Ħadd hemm nies mill-kamp tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li qegħdin jagħmlu minn kollox sabiex ma jqbax kap. Kampanja sħiħa diretta lejja personalment meta kienu jafu illi jiena kelli issues personali. Fist-qarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Alia issa twaħħal fil-Prim Ministru Joseph Muscat għax dawk ta' madwaru fil-Partit Nazzjonalista qed jattakkawh. M'hemm bżonn tal-ebda kumment min-naħa tal-Partit Laburista, temmet tajt l-istqarrija. Intant fl-istess intervista Adrian D'Alia mfexxi kritika l-avvenimenti u l-proġetti marbuta mal-Vallet 2018 li stibqa' mfakra fl-istorja ta' pajjiżna għal mod kif ġiet trasformata f'belt ħajja u vibranti. Avvenimenti li għalihom attendew eluf ta' Maltin u turisti. Iżda D'Alia qal li ma tħalla l-ebda wirt mill-Vallet 2018. Il-wirt fqir li ħalla lill-belt kapitali u lill-pajjiżna tal-vellettejtin narawħ jinstema jidwi jajjat bin-nuqqas tiegħu għax ma tħalla xej. Intant Adrian D'Alia kritika u prova jirredikola wkoll oqsma ekonomiċi ġodda bħalma huma l-intelligenza artifiċjali u l-blockchain. Dan wassal għar-reazzjoni mis-Segretarjat Parlamentari għas-Servizzi Finanzjari li stqar li jkun aħjar għall-kap nazzjonalista li ma jattakkax il-qasam tal-blockchain li Malta kienet l-ewwel pajjiż fid-dinja li leġiżla sabiex ikun maħluq aktar xogħol u nċentivat aktar tkabbir ekonomiku. Dwar artikli folots li deru fuq Facebook fl-aħħar ġimgħat dwar is-settur tal-blockchain, is-segretarjat qal li qed jieħu l-passi anki permezz tal-pulizija. Żied li għall-kontra ta' ħafna insinwazzjonijiet li provajiet il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Gvern bil-liġijiet li daħħa qed jagħti aktar protezzjoni u serħan tal-moħħ anki għall-muniti virtwali bħalma l-Bitcoin. Idħol fuq one.com